Kien hemm ukoll tnaqqis fuq l-income tax tal-pensjonanti li dik hija xi ħaġa pożittiva. Kien hemm ukoll tal-first time buyers li minn 150,000 tela tal-175,000 li hija tajba. Aħna fil-proposta tagħna konna tlabna li titla sa 250,000. Kien hemm ukoll tal-equity sharing li l-gvern issa se jkun qed isellef lil dawk taħt 40 sena 17,500 15 sena mingħajr interessi u wkoll tajjeb li jola l-capping tal-kirjiet li minn 14,500 tal-ewwel 19,000 fejn jidħol single, minn 28,000 tal-ewwel 32,000 fejn jidħlu koppja. Però dak ifisser ukoll kemm għandna iżjed nies li qegħdin imorru għal kirja minflok ikunu home owners qed tifhem ta' darhom stess, ġifieri owners ta' darhom stess. Fejn jidħol housing soċjali predejna li jkun hemm iżjed commitment illum is-semmiet is-social housing, imma bħala proġett ma kienx hemm data għalih. Kien hemm il-tnaqqis fil-elettriku fejn jidħlu electric cars, dik hija xi ħaġa hija pożittiva għall-ambjent. Kien hemm ukoll il-kontratturi li nataw 200,000 għajnuna biex jixtru makkinarju li huwa iżjed friendly għall-ambjent. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.